Andrew Nkwanes, Daniel Mifsud, Xania Kamenzuli u Stefan Spiteri, 4 studenti tal-arti li qed itemmu l-istudju tal-MA u jippreżentaw il-proġetti tal-eżamijiet finali f'esibizzjoni fil-Kamra ta' fuq. Uproot, l-esibizzjoni b'xogħolhom tisvela elementi li s-soltu jkunu moħbija. Dan il-proġett jismu Uproot. U meta tgħid il-kelma uproot għal-volja bl-Ingliż u jitfisser li qed taqla xi ħaġa mill-art bħal meta taqla pjanta jew xi ħaġa u jkollha l-eruq. U l-erba' li aħna jiena Stefan Spiteri, Andrew Nkwanes, Daniel Mifsud u Xania Kamenzuli qed inħarsu lejn l-identità tagħna, lejn l-identità artistika tagħna u qed nesploraw temi distinti imma f'din it-tema qed naqlaw xi ħaġa mill-eruq tagħha u nesplorawha milli aktar mill-wiċċ u nidħlu fil-fond tagħha. Nesploraw temi bħal natura, l-ambjent, l-identità tagħna u permezz ta' metodi artistiċi bħal fotografija, it-tpinġija, image transfers, pittura, drab. Nesploraw daw it-temi u nippruvaw nesponu elementi mill-identità tagħna u l-ambjent ta' madwarna u nuru daw realtajiet differenti li s-soltu ma narawhomx. Il-proċess artistiku tagħna ħana nesploraw it-tema b'modi differenti. Xania Kamenzuli qed tħares lejn il-proġett tagħha billi qed tagħmel tpinġija diġitali, fotografija u taqqa il-karti u tikkrea collages. Jiena qed nuża l-pittura, it-tpinġija u nuża d-drab ukoll biex nesplora t-tema tiegħi. Daniel Mifsud qed juża d-tpinġija bil-faħam u printmaking fil-proċess tiegħu. Andrew Nkwanes qed juża l-fotografija, collages u image transfers biex jesplora l-identità tiegħu fil-proġett tiegħu. Aħna 4 studenti għandna żgħar, kollha ngħixu f'dinja bil-problemi tagħhom, kemm problemi ta' identità, problemi tal-ambjent ta' madwarna u kollha nirrispondu għal dawn it-temi b'mod distint. Kemm fix-xogħol ta' Daniel, tiegħi, ta' Andrew u Xania kollha qed nisploraw dit-tema fid-drawing, fil-ritratti, fil-collages, fil-skulturi bid-drab, realtajiet differenti li s-soltu ma narawhomx. Permezz tal-proġett qed noffru stampa ġdida għal kwistjonijiet personali, soċjali u ambjentali b'mod li jmur lil hinn mill-ovvju u qed nippruvaw nippreżentaw stampa ġdida għal dawn il-problemi. Wieħed jista' jsib aktar informazzjoni dwar ix-xogħol tagħna fuq il-midja soċjali u fuq is-siti elettroniċi tagħna.